Naħdmu flimkien sabiex nagħtu lil pajjiżna t-triq it-tajba. Dan kien il-messaġġ ewlieni li għadda l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech is-sibt filgħaxija waqt l-eluq tal-Kunsill Ġenerali, kunsill li matulu tħabbar il-Viċi Kap il-ġdid Alex Perici-Kalascione. Determinati li nkomplu naħdmu. Għalhekk aħna determinati lil dan il-pajjiż intejbuh. Għalhekk determinati iva li dan il-pajjiż nejnu biex jerġa' jkun fit-triq it-tajba. U din hija l-akbar lealtà li jista' jkollna lejn il-pajjiż. Li ngħidu ċar dak li hu ħażin, però dak li jista' jitranġa ngħidu wkoll kif jista' jitranġa. Bernard Grech qal li l-elezzjoni ta' Perici-Kalascione hija biss waħda mill-bidliet li għaddej minnhom il-Partit Nazzjonalista li fost oħrajn ukoll għaddej minn trasformazzjoni fil-medja u rebranding tal-istess partit. Alex Perici-Kalascione ġie elett b'90% tal-voti biex issa se jkun qed jgħin lill-kap Bernard Grech fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Perici-Kalascione se jkun l-uniku viċi kap tal-Partit Nazzjonalista wara li fl-2020 sar tibdil fl-istatut f'dan is-sens. Waqt l-istess votazzjoni saret ukoll l-elezzjoni għal żewġ rappreżentanti żgħażagħ fuq il-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista. Mill-5 żgħażagħ li kontestaw ġew eletti Jean Paul Barbara u Jake Sherry-Seikel. Il-Kunsill Ġenerali ingħala uffiċjalment mill-President Mark Antony Samut li jawgura l-ħidma tajba lil Alex Perici-Kalascione bħala viċi kap u lil Jean Paul Barbara u Jake Seikel għal ħidma tagħhom fl-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista.